Nar il-ġemal kurċifis mirakulus fil-knisja taġizu sejt jitnizzel viċin l artal tal-maġur biex kun esposta taħg publiku. Tuli l-jum se tkun u d-disa kol-sija, mis ta' fil-ħodu san-of sinar. Waqt il l-qoddis ta' se tkun mill-arċis of Charles J. kluna n-nifsu. Imbat, il-knisja tibqa miftuħa għattal b sat ta' fil-axija. Dakinar se kol-santi li fihom se jkun hemm il-biċċiet ta' tajjar mimsus mal-kulġifiss. Il-kulġifiss mirakulus ma jsejħx mirakolus għax sejħ nilwek aħna, imma huwa titlu ta' nies tul il-mijiet ta' snin li juru fil-Knisja u lil nies ilha tersa għal tan żmien b'ħafna tama titlob qudiemu. Qabel ma sar ir in-nies kienu jiġu biex l-affarijiet miegħu. U għalek, peress li sar restawr minn flok immissu l-oġġetti tan-nies, mis t-tajjar li sejt qassam fis-sant li l-kun mikun prezenti għal Patri Ramon Farrugia spiegalna u koll li barra minnek se tkun esposta u koll il-relikwa ta' dem ta' San Franġisk. Palla parti mi celebrazzjoni ta' tmimmi sena min meta San Franġisk irċiva il-pjagi fuq il muntanja la Verna. Din il-relikwa tinsab fidejn il-provinċja u inġibet Malta mill-Italja fejn u eċ. li San Francesc l il-pjagi kien jaħbiju ħafna izda kienem il-patriet li kienu jidawuħ mil-garzi l-biddem jom il materjali li kienu biddem li kienu jidawuħ umbat frammenti minnom partit minnom fostom wahda minnom waslet fil-provinċja ta'na. Din il-relikwa se titpoġġa fl-imkien mal-kurċifis Mirakolus għall-adorazzjoni tull il-jum kollu tal-ġemma. Sabiex daw kolla prezenti, ikollum l-opportunità li jaraw mil viċin dawn il-oġġetti sagri u devozzjonali.